Ftit tal-jemilu tfajla li ħallit kumment negattiv fuq appartament li krit flimkien ma' sħaba ġiet ordnata mill-qorti ta' 200 euro f'danni morali lill-kumpanija. Dan wara li l-istess qorti konkludiet li l-kumment ta' tfajla ħalla impatt negattiv fuq in-negozju tal-kumpanija. Kumment li skont l-imħallef Florence Mintoff ma kienx speċifiku biżżejjed dwar l-esperjenza tal-klijenta u li wera żvok inaċċettabbli dwar l-esperjenza tagħha. Dwar dan il-każ u oħrajn simili li jistgħu ifeġġu fil-futur, One News tkellem mal-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Maltija għall-Lukandira u r-Ristoranti Andrew Aġus Muscat. Huwa sostna kif iż-żieda fl-użu tat-teknoloġija żied l-impatt li jista' jkollhom il-kummenti online fuq in-negozju tal-kumpaniji jew stabbilimenti. Norbota mal-mod kif ngħixu llum il-ġurnata. Llum kif għadna hemm numru ta' apps, hemm numru ta' sites apposta speċjalizzati li joffru informazzjoni dwar postijiet kemm lukandi, hotels, taxis pereżempju, rajna naraw ukoll apps dwar taxis pereżempju dwar id-driver, l-opinjoni ta' min juża dik it-taxi dwar id-driver li jkun qed isuq. Tkellimna wkoll ma' Matthew Paċi, segretarju tal-assoċjazzjoni li tarrappreżenta s-sidien tal-istabbilimenti tal-catering. Huwa tenna r-realtà ta' cyberbullying permezz ta' dawn il-kummenti mhux bil-fors ġenwini li affaċċjaw fost oħrajn is-sidien tar-ristoranti. Naħseb il-pubbliku ġenerali jrid jagħti iktar widen is-sidien tal-istabbilimenti. Xi kultant inħossu li bħala sidien tar-ristorants ikun hemm daqsxejn isu antagonizmu li s-sit tal-istabbiliment. Ġifieri dak li jkun they jump to conclusions bħalma jgħidu bl-Ingliż, ġifieri wieħed tajjeb jelabora jiżen il-fatti qabel ma wieħed jikkummenta anke jibblogja fuq konklużjonijiet tiegħu għax fl-aħħar mill-aħħar restaurant owner għandu l-għejxin tal-familja tiegħu. Intant l-avukat Ismail Bsajla saħaq li fil-waqt li d-drittijiet tal-konsumatur għandhom jiġu mħarsa, wieħed m'għandux jieħu vantaġġ biskop malin. Ma jfissirx li klient ma jistax jesprimi ruħu jew juri diżapprovazzjoni tiegħu għas-servizz li jkun ingħata, għax dak huwa dritt tal-klient. Madankollu bħal kull ħaġa oħra fil-ħajja dan irisir li jkun hemm bilanċ, jekk wieħed jesprimi ruħu jgħid għalfejn ma kienx sodisfatt jispjega għalfejn, u ovvjament ma ssirx bl-intiża illi ssir ħsara u mhux kritika ħanejdula hekk ġustifikata.